to Tedesco Stadium ma wkoll Dennis Kawki. Dennis li huwa plejer regolari ma' tim ta' Marsaċ l-okkar llum huwa sospiss u qed jara l-isħabu mal-partitarji ta' Marsaċ l-ok. Dennis, is-suċċess li kellhom dan l-istaġun Marsaċ l-ok? Jien naħseb kien wieħed meritat. Ma kien staġun faċli, però kienet skwadra kompluta għandu hekk. Bella konna ħafna plejers differenti għad mla flimkien, però għamma l-kamajna tajjeb. Kien hemm familja tista' tgħid kien hemm ambjent mill-isbaħ, kulħadd jgħinna xulxin bil-kumitat, president, supporters. L-affarijiet li jagħmlu timtebed din hemm, jiġifieri naħseb mertu dan is-suċċess ta' Marsaċ l-ok. Dennis, fuqek personali dejjem forsi tajt li ħadd irtira, però dejjem tingħaqad ma' xi tim. Ħadd tkompli għaddej? Ejja. Nisqar miegħek ta' stiż li ngħad tikun l-aħħar wieħed. Però nagħżu ħajlella bqajt b'saħħti, bqajt nitrenja u dan. Sibt ambjent mill-isbaħ u nkun qed nisimgħek għal ġejt din is-sena speċjalment sibt entusjazmu kbir. Kont l-ak li ma weġġejx is-sena mhux passiż l-ieħor. Però iva, s-siż li ġejna nkompli hekk għalhekk. Sibna hawnhekk mal-partitarji wkoll ta' Marsaċ l-ok, ovvjament il-David Karabot li huwa xluk kajr beda l-karriera tiegħu ma' Marsaċ l-ok illum qed isegwi lill-tim tiegħu f'dina l-partita li għandna llum li qed jiċċelebraw bħala champions tal-ewwel diviżjoni. David, il-kummenti tiegħek dwar it-tim ta' pajjiżek. Hija okkażjoni verament sabiħa li tim mir-raħal daqshekk żgħir irnexxielu jagħmel pass li ħafna timijiet jixtiequ jagħmluh, jiġifieri li tagħlaw fil-Premier League. Hawn atmosfera sabiħa naħseb kull min joqgħod Marsaċ l-ok illum jgħid il-ground, jiġifieri għax hemmhekk verament post żgħir. Hija okkażjoni kif għatlek verament sabiħa u ma xtaqx nitlefdu l-opportunità tal-avolja. Dis-sena ftit kienu l-lobby tlitlif, għax dis-sena segwejthom kien hawn serjetà kbira kemm il-plejers u kemm il-President Viktor Sriħa li naħseb kienu l-awtur ta' din l-avventura sabiħa li kellhom is-second division se kemm waslu hawnhekk fi tliet snin. David, inti kont telab ma' Marsaċ l-ok fil-passat, però kont taħseb li għad jasal dan żmien li t-tim xlukar jitla Premier? Le, għatma kont naħseb li t-tim dan xlukar jista jgħamil dan il-passax. Dejjem qed kien hemm players li promettu, dejjem marru ma' clubs ta' Premier jew ta' First. Iżda naħseb is-suċċess kien li kemm il-kumitat, kif ukoll il-players li ġabu. U speċjalment il-President Viktor Sriħa inaqdu flimkien u biex tasal għal dan il-għan. Tista' tgħid li mhix kelma li ma tistax tgħidha li finanzjarjament titkun tajjeb ukoll. Jiġifieri naħseb l-għajnuna ta' Viktor irnexxielu li jagħmel dan il-pass u nawguraw li sena oħra li ma jkunx passar xejn li għall-inqas iżhom postu fil-Premier League li jkun ħaġa diffiċli iżda mhux impossibbli. David, rigward l-inġeri tiegħek kif int? Efemni, dwar l-inġeri issa mixin tajjeb, għaddew disa' ġimgħat minn dik il-ħolma kera, iżda l-affarijiet jidhru li qed jirkupraw tajjeb ħafna, qed naħdem ħafna fuqha u nisperaw li nibda pre-season li ġej. L-aħħar mistoqsija, jista' il-każ li tispiċċa l-karriera tiegħek ma' Marsaċ l-ok? Ifhimni ħafna nies l-istess kelma jixtiequ li nispiċċa magħhom. Hawnhekk qed jiċċelebraw gowl ieħor. Li nista' ngħid jiena għandni plejer tal-Valletta, għandi commitment sagħti lill-Belt u fil-futur ma nafx jista' jiġri. Li ngħidu li nifraħ it-tim ta' Marsaċ l-ok li akkwista l-promozzjoni għall-Premier League. Thank you. Grazzi nawguralek dejjem. Fil-waqt li hawnhekk għadna nsegwu dawn il-momenti mill-partita ta' Marsaċ l-ok kontra St. Andrews issa naħdejna lil Sur Viktor Sriħa li huwa l-President tat-tim ta' Marsaċ l-ok. Sur Sriħa, l-kummenti tiegħek dwar dan is-suċċess tal-istaġun. Sforz kollettiv mill-kumitat. Għaqda kbira bejn il-players u bejn supporters u naħseb l-għanni bdejna bih biex nitlaw Premier naħseb li n-nexxa 100%. Nispera li s-sena d-dieħla jkonna season bħal dan, mux qed ngħidlek li ħanel kullik tal-Premier, pero nista' naċċerta li ħajkonna tim tajb biżejjed biex nikkompetu sew anki naħseb għall-championship tour. Fil-bidu ta' dan l-istaġun, kont taħseb illi tara in Premier? Dejjem kont konvint. Ġibna players li labu ma' Malta wkoll. Qatt ma kelli dubju illi qatt nistgħu nfallu. Kieku fallejna naħseb ma konx neqfa. Għall-futur issa, il-prestazzjoni tagħkom fil-Premier. Konvint?
Deja bdejna naħdmu, tleġima doħrek l-komitat il-ġdid, pero deja bdow jisiru ħafna kontatti. U jien perswas li ħajkonna ħafna players ta' ċertu isem li ħajnaqdu magħna s-season li ġej. L-aħħar kumment tiegħek, Sur Xriha? L-aħħar kumment huwa ma setax ikun season memorabli daqshekk għalija, mar sa xlok champions u ir-raħa l fejt wilit. U l-probabilità li ħajkunu champions ukoll qed nirreferi għal ħibs, minn hawn insellem u nawguraw nifraħ lill-sieħbi Tony Bezzina, President tal-ħibs, il-Jazzmond il-Ħaġġ, Roni, kollha ħbib tiegħi, nawguralhom li jikollhom suċċess daqskemm kellna aħna dis-sena. Sur Victor, għamlek mistaqsija żgħira, naga għamma minna intervista ma' David Karabot, hemm xi pjan lit-tim tiegħek jekk wistalla l-plejer? Efimni, David, aħna kena żewġ players ta' fama internazzjonali, kena l-David u l-Ċali Kassar li dawnu ma' xlukkajri puli. Tieħu gost li jkollok player minn Marsa xlok jispiċċa l-karriera tiegħu ma' pajjiżu. Jiena l-David naċċettaħ bidejja miftuħin, pero David għadu player tal-belt, hekk il-belt lesti li jtuwna bil-qalb kollha. Fil-ħafta nżan edu koll il-kommenti ta' Mark Marlow, il-plier ta' Marsa Xlok li sfortunatament weġġa f'nofs l-ewwel taqsima. Mark, però il-kommenti in ġenerali dwar dan is-suċċess li kellkom dal-istaġun. Fimni naħseb is-suċċess kien wieħed tajjeb ħafna, naħseb kulħadd jaf li aħna konna l-aħjar tim, għandna tim maqgħud, plejers kollha nilabu għal xulxin u naħseb hekk ġie dan is-suċċess li permezz anki tal-kumitat u s-supporters kif qed taraw hawnhekk. Għedin familja wahda. Kontu tasbu Marki li finalment għed spiċċaw Champions barra l-sfida li kellkom mil-Mosta? Ifimni, forsi meta l-Mosta kienu daqxie għabinna ma konċi nemmen li sena naqbżuħom, pero kif ġi l-lob, xorta kun nemmen li tim tagħna huwa kapaċi ħafna u finalment spiċċajna Champions bl-aqwa tim li hija fil-fers. Mark, finalment, illum il-plejers kollha sbajtu xarkom, ta' minn kienet l-idea? Mish tiegħu? Le, mish tiegħi, fimmi minix parrokki, naħseb kienet ta' Fabio, għabdaw l-affarijiet, imma naħseb li kienet ħaġa sabiħa wara li kida se kumbattut, spiċċajna jek din l-aħħa l-logħba, zbajnija fis-sens li għax konna diġà Champions minn qabel il-partita.